Fil-bidu tas-seklu 20, il-Sinna ltaqa' mal-ewwel sfida kbira ta' natura politika. Sfida li ġala darba eliba seta' jissaħħaħ fi sferi amministrattivi u fl-edukazzjoni. F'din ir-rokna nlaqgħukom mal-Professur Arnold Cassola sabiex jagħtina aktar tarif dwar din il-kwistjoni tal-lingwa. Naturalment ma nistgħux nagħtu data sena preċiża li bdiet il-kwistjoni tal-lingwa, però nistgħu ngħidu ftit jew wisq meta. Pereżempju fl-1878 kellna l-Kummissjoni Keenan ta' mibgħuta mill-majesta tagħha Reġina, u l-Kummissarju Keenan kien wasal għal konklużjoni li it-tfal Maltin huwa wisq tqil għalihom li jitgħallmu fl-iskejjel bit-Taljan u bl-Ingliż. Naturalment hemm ħafna elementi politiċi u d-deċiżjoni fil-fema tiegħi kienet aktar politika milli edukattiva. Però billi skontu kien hemm din id-diffikoltà kellu allura kellhom jitgħallmu bl-Ingliż biss bl-għajnuna anki tal-Malti u hemmhekk beda tingħata spinta lil Malti. Naturalment għamu kontra dan l-antiriformisti, ġifi dawk li kienu l-aktar ta' kultura taljana. U naraw per eżempju li l-Adriano Dingli fl-1878 jidirlu wkoll ftit jew wisq dak iż-żminijiet, Sir Adrian Dingli li hemm min jgħid li kien il-veru gvernatur ta' Malta, kien uża argument oppost u qallhom isma' iż-żgħażagħ edukati ma kienet jimmira biss għal min hu edukat li kienu ftit dak iż-żminijiet, ma ninsewx li ħafna kienu illitterati f'Malta. Iż-żgħażagħ edukati l-kol jafu bl-Ingliż u bit-Taljan, mela ejja inħalluha kif inhi mhux intelfulhom anzi il-lingwa Taljana. U hu daħħal ukoll element leganistiku, tinsiex dana kien isu l-Attorney General tal-lum. Dak qal legalment l-Ingliżi meta ħadu l-Malta bit-Trattat tal-1801 minn ħadu l-Malta wedu li jħallu kollox kif inhu ma jagħmlux tibdiliet radikali. U huwa uża l-argument li jekk il-gvern ineħħi t-Taljan kien ikun qed jikser it-trattat, il-kundizzjoni tat-trattat li huwa iffirma. Il-bniedem li fil-fema tiegħi li l-aktar mbagħad ta' spinta kien Sigismondo Savona li kien kemm fil-qasam edukattiv imma wkoll kien fil-Kunsill tal-Gvern ta' dak iż-żmien u fil-Kunsill tal-Gvern 1885 għandek data ċara jitkellem ċar li hemm bżonn jitneħħa it-Taljan u jintuża l-Ingliż biss bl-għajnuna tal-Malti u viċeversa. Ġifieri qed naraw hemmhekk motivazzjoni oħra politiko-edukattiva għaliex għandu jitneħħa t-Taljan u minn hemm allura bdiet il-kwistjoni li damet sal-gwerra pratikament ta' indeċiżjoni jew deċiżjoni tinqalbu minn amministrazzjoni għal oħra fuq x'tip ta' lingwa għandha tintuża fl-iskejjel. Allura ġieli kellek amministrazzjoni li tneħħi t-Taljan u tipprova tippuxxa il-Malti imma kien strument biex tipprova tneħħi t-Taljan u tħalli tagħti preminenza lill-Ingliż, tiġi amministrazzjoni li terġa' ddaħħallek it-Taljan u ma kien hemm il-perjodu tal-pari passu fejn it-Taljan u l-Ingliż jibqgħu mixin bl-istess pass u eventwalment il-Malti ma dak iridu nistennew sa-1934 biex verament il-Malti jistabilixxi ruħu. Naturalment da ġab inċertezzi kbar fil-qasam edukattiv u anki fil-qasam politiku għax kienu jaqgħu il-gvernijiet anki wara self-government kien ikollok din l-inċertezza bl-użu tal-Malti u tat-Taljan fil-qrati prinċipalment u xekk u fl-iskejjel. Dawk kienu żewġ oqsma ewlenin fejn din il-kwistjoni tal-liema lingwa għandha tintuża kienet tinħass l-aktar. Il-kwistjoni tal-lingwa ġiet riżolta bil-faxxiżmu pratikament. Dak li ma rnexxilhomx jagħmlu l-Ingliżi li jneħħu t-Taljan definitivament minn Malta, naħseb irnexxielu jagħmlu Mussolini.
indirettament, fis-sens li bil-faxxiżmu u dik l-atmosfera belliġeruża, ġifieri ta' gwerra ta' ġlied li mbagħad seħħ fit-tieni gwerra dinjija, hemmhekk l-amministrazzjoni u l-pro-Ingliżi sabu ir-raġuni ewlenija biex ikunu jistgħu jneħħu t-Taljan u dana seħħ fin-1934. Meta skużani, fin-1934 mhux neħħu it-Taljan, daħħlu l-Malti bħala il-sin uffiċjali. Ħafna jaħsbu li f'dik is-sena tneħħaw wkoll it-Taljan, mhux veru. It-Taljan baqa' hemm, baqa' sa 36 sa l-1936. Kien mbagħad b'legal notice tal-1936 li t-Taljan tneħħa għal kollox. U minn dak il-mument beda jkollna il-Malti u l-Ingliż bħala l-ilsna uffiċjali it-tnejn flimkien. Minn dak il-mument ma kienx hemm iktar it-Taljan u min kien pro-Taljan ma setax jipprotesta bil-qawwa għaliex kienu jibdew jgħidu għallum li jaħseb wara dak iż-żmien jgħidu traditur inti mat-Taljani li mbagħad aħna se nidħlu fi gwerra magħhom jew għax attakkawna, eċetera. Jiġifieri hemmhekk mietet il-kwistjoni u almenu sa wara l-gwerra sa wara l-50s u mbagħad ġajna bnejna rapporti mal-Italja b'mod differenti bħalma huma sal-ġurnata tal-lum. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.